Kunċert mill-grupp Kantera u l-artisti Matthew James u Ira Losko se jagħlaq l-2025 u jagħti merħba lill-2026 f'Baċir numru 1 fil-Kottonera. Organizzat mill-Fondazzjoni Kottonera, apparti l-mużika, ser ikun hemm ukoll spettaklu tal-lob tan-nar tal-ajru u spettaklu bid-drones fost attrazzjonijiet oħra f'lejla animata minn Dorian Mamo u Ray Kalleja. Qed nitkellmu l-aqwa artisti l-aqwa artisti li għandna f'pajjiżna, imma anka minn dak li sirt naf waqt id-diskussjonijiet tagħna, l-ambjent tal-madwar, dak li se jiġri f'nofs il-lejl, l-ikel Malti li se jkun qiegħed hawnhekk u x-xorb propju ħadu ħsieb ta' kull dettall, ġifieri garanzija li lejliet l-ewwel tas-sena se tkun eċċezzjonali għal kull min se jattendi. Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Kottonera, Joe Mizzi, qal li din hija l-akbar attività annwali tal-Fondazzjoni u din is-sena komplew jaraw kif tissaħħaħ. Spjega li l-ħenijiet ta' trasport pubbliku u s-servizz tal-feri ser ikun estis. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafa-Civelli, qalet li l-Gvern huwa impenjat jibqa' jkun ta' sostenn biex dawn l-attivitajiet isiru u jagħtu ħajja ta' kwalità aħjar lir-residenti, opportunitajiet lill-artisti Maltin u fuq kollox jaqdu l-komunitajiet f'dawn iż-żminijiet ta' festi.